Wara li ġie żvelat li l-Ministru Edward Zammit Lewis kienet jikkonfoffa u jiddieħaq ma' Jorgen Fenech dwar talba li saret mill-eks kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil biex issir inkjesta dwar il-kumpanija 17 Black u dwar l-iskandlu tal-Panama Papers. U ċar li Zammit Lewis mhux kapaċi jaraf u jażel bejn it-tajjeb u l-ħażin u għalhekk mhux denju li jokkupa l-kariga ta' Ministru. Dan kollu ġi rifless f'mozzjoni parlamentari li tresqet mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech, mill-wib tal-Grupp Parlamentari Robert Kutajjar u mid-deputati Joseph Ellis u Kerel Aquilina. Il-Partit Nazzjonalista fakkar li Edward Zammit Lewis kien f'komunikazzjoni ma' Jorgen Fenech li matul deskriva lil votanti laburisti bħala ġaħan u lil sħabu l-ministri bħala tfal u pożi fil-waqt li fittex l-appoġġ u l-approvazzjoni ta' Jorgen Fenech għall-aġir tiegħu. Dan kollu seħħ wara li diġà kien sar magħruf pubblikament li Fenech u sit il-kumpanija 17 Black li minn għandha Konrad Mizzi permezz tal-kumpanija sigreta tiegħu Hernville u l-ex-Chief of Staff Hitch Kembri permezz tal-kumpanija sigreta tiegħu Tilgate kellhom kull wieħed jirċievu 5,000 euro kuljum. Fis-qarija l-Partit Nazzjonalista qal li jemmen li pajjiżna jixraqlu lil kariga ta' Ministru għall-Ġustizzja u l-Governanza tkun okkupata minn persuna li ma tkunx assoċjat ruħha ma' individwi li dwarhom kien hemm diġà allegazzjonijiet serji u li ma tkunx ipparteċipat fil-ħolqien u fit-tħaddim ta' kultura ta' impunità li waslet għal qtil ta' Defni Caruana Galizja. Minħabba li bl-aġir tiegħu Edward Zammit Lewis poġġa l-kariga pubblika f'data lilu f'riskju u mhux denju li jokkupa l-kariga ta' Ministru. Il-Partit Nazzjonalista insista li l-Prim Ministru għandu jeżiġi r-riżenja ta' Edward Zammit Lewis minn Ministru tal-Ġustizzja u l-Governanza u fin-nuqqas li dan iseħħ ikeċċih minn Ministru.